71% ta' tfal li jitpoġġew taħt ordni ta' ħarsien jinsabu f'din is-sitwazzjoni minħabba problemi ta' nuqqas ta' trobbija tajba. Pajjiżna hawn madwar 350 tifel u tifla li qegħdin f'din is-sitwazzjoni u qegħdin jiġu ffosterjati jew miżmuma fid-djar ta' tfal. Ruth Ciberras, direttur fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, qalet ma' One News li l-maġġoranza tal-problemi hija kawża ta' trobbija ħażina u effett ta' problemi oħra li jkunu qegħdin iġorru l-ġenituri. 71% ikollhom ma jkunux jistgħu jrabbu tfal huma. U dawn huma vjolenza domestika, xorb pereżempju li jkun ikkombinat ġieli, għandek ukoll mental health problems u dan jisu jirriżulta mbagħad f'abbuż fuq tfal. Is-Sinjura Ciberra spjegat li l-FSWS tirreaġixxi għal dawn is-sitwazzjonijiet permezz ta' għajnuna li f'każijiet rari twassal biex it-tfal jittieħdu minn mal-familji tagħhom. Aħna nippruvaw ngħinu l dawn il-familji fuq diversi livelli. Ġifieri għandna social workers tagħna li jmorru d-dar tagħhom, social workers tagħna li jmorru jkellmu tfal, anke fl-iskejjel, noffru terapija fejn hemm bżonn. Issa mbagħad ikollok sitwazzjonijiet imma dawn mhumiex komuni fejn it-tfal assolutament ma jkunux jistgħu joqogħdu ġol familji tagħhom. L-FSWS ma tagħmilx biss xogħol dwar il-ħarsien ta' tfal f'pajjiżna. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Alfred Grixti saħaq li bħala membru sħiħ tal-Fondazzjoni Internazzjonali tas-Servizzi Soċjali tara wkoll li tassisti pajjiżi oħra fi problemi li għaddu minnhom l-ulied f'każijiet bħal ħtif u immigrazzjoni. Meta huma jkollhom każijiet li rigwardaw abduction, ġifieri xi ħadd ikkidneppja ħataf il-xi tfal u ħadhom miegħu kontra l-volontà ta' xi wieħed mill-ġenituri. Jibatulna talba biex aħna għax ikollhom informazzjoni li dak il-minuri, dak it-tifel jew tifla jista' jkun qiegħed Malta, aħna naraw it-tarif li għandna, l-informazzjoni li għandna, nagħmlu rapport kemm jista' jkun sħiħ u nagħtuhom u mbagħad huma immexxu jew jitalbuna aktar assistenza.